Suċċess għal Malta Weightlifting Federation fil-kompetizzjoni għall-istati iż-żar tal-Ewropa illi saret f'San Marino. It-tim mamul minn Kylie Mikallef, Kieran Mifsud, Matthew Camilleri, Jasmine Zamet Stephens u Eliza Xikluna spiċċa fit-tieni post bl-Iżlanda tirbaħ il-kompetizzjoni. L-atleti Maltin kisru bejnietom xejn anqas minn 11 il-rekord nazzjonali. Jasmine Zamet Stephens irreġistrat l-akbar total dak ta' 172 kilo fejn refet snatch ta' 77 kilo u clean and jerk ta' 95 kilo kif ukoll kisret żewġ rekords nazzjonali. Eliza Xikluna għamlet rekord nazzjonali ġdid brefa ta' 70 kilo fil-clean and jerk hija għamlet it-tlet tentattivi tagħha kollha b'suċċess u kisret rekord ieħor ta' 89 kilo fejn għamlet total back ta' 159 kilo u kisret tlet rekords nazzjonali. Kylie Mikallef bl-aħjar forma għal dan l-istaġun żied fuq rekord nazzjonali tiegħu ta' snatch b'tentattiv ta' 125 kilo. Fil-clean and jerk kiser rekord ta' 13 sena ilu darbtejn b'156 kilo u 159 kilo għal total ta' 284 kilo u 5 rekords nazzjonali. Kieran Mifsud, il għandu 17 sena, kien l-iżgħar atleta fil-kompetizzjoni. Fis-snatch huwa refa 122 kilo, fil-waqt li fil-clean and jerk refa 156 kilo. Matthew Camilleri għamel l-aqwa kompetizzjoni tiegħu fejn refa total ta' 243 kilo. Fis-snatch refa 108 kilo kif ukoll fil-clean and jerk 135 kilo. Suċċess għal Malta fil-Kungress elettiv fejn il-President tal-Federazzjoni Maltija Jasmine Caruana ġie elett bħala Segretarju Ġenerali tal-Istati iż-żgħar tal-Ewropa. Caruana assista wkoll l-atleti f'din il-kompetizzjoni fil-waqt li Ramona Borg kienet membru tal-ġurija.